F'laqgħa xi ftit imqanqlaw li damet għaddejja madwar satejn, iż-żewġ naħat qablu li fil-futur l-elementi essenzjali tal-liġi tad-divorzju jistgħu jinbidlu biss b'referendum ieħor. Id-deputat parlamentari Owen Bonnici li fisem il-Partit Laburista mexxa l-proċess ta' taħdiet tekniċi qal dwar dan il-punt hemm indikazzjoni ċara li ż-żewġ partiti qablu. Din mhijiex liġi kwalunkwe, din hija liġi li ħatolqot il-familji Maltin u Għawċin. U allura ddeċidejna li din il-liġi tanti speċjali li biex tinbidel fil-futur irid ikun hemm mekkaniżmu speċjali. U l-mekkaniżmu speċjali se jkun ir-referendum. U allura biex jinbidlu l-iktar partijiet importanti ta' din il-liġi bil-forsi irid ikun hemm konsultazzjoni tal-poplu. F'diskorsi li kien għamel il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qabel ir-referendum kien qal li għandu jkun referendum ieħor li jbiddel l-elementi essenzjali tal-liġi. Matul is-seduta ta' tlieta wara nofsinhar iż-żewġ naħat qablu fuq affarijiet li sa issa ma kienx hemm bil dwarhom. Jiġifieri, xi drittijiet m'għandux ikollu dak il-ġenitur li jkun dikjarat mill-qorti li mhux kapaċi jaqdi dmiru meta jmut il-ġenitur l-ieħor. Dan bilha li jkomplu jissaħħu drittijiet ta' tfal. Issa li dan il-proċess kważi wasal fit-tmiemu, id-deputat Laburista Owen Bonnici jitkellem magħna fuq il-fażi li jmiss. Nhar it-tnejn se jitresqu numru ta' emendi u effettivament jittieħed il-vot fuq dawn l-emendi u l-vot fuq it-tielet qari biex imbagħad hemmhekk naraw x'tip ta' liġi ħajkun tad-divorzju u minn hemm imbagħad nibdew nħarsu l-qudiem biex il-liġi tad-divorzju skont kif emendata jew mhux emendata tidħol fis-seħħ. Il-Kumitat kien ippreżedut mid-deputat Speaker Censu Galea u pparteċipaw fih Jeffrey Pullicino Orlando, Evarist Bartolo, Marie-Louise Coleiro Preca, Zammit Dimech, Tonio Borg, l-avukat Generali u Deborah Schembri bħala konsulent legali ta' Pullicino Orlando.